Il-President Ċiniż Xi Jinping bat ittra lill-istudenti tal-iskola sekondarja f'Wormla li tagħmel parti mill-kulleġġ Santa Margherita. Dan seħħ wara li f'Lulju li għadda Martin Azzopardi għallim f'din l-iskola bat ittra għan-nom tal-istudenti lill-President Xi Jinping feluq il-50 sena minn mindu bdew ir-relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u ċ-Ċina. Madwar xahar wara, is-sur Azzopardi u l-istudenti irċivew ittra ta' apprezzament mingħand il-President Ċiniż. L-ittra ta' apprezzament ġiet ippreżentata mill-Ambaxxatur Ċiniż għal Malta, Yu Danhai, f'attività li saret fl-iskola f'Wormla il-ħamis filgħodu. Din il-Kamra tal-Aħbarijiet kelmet mal-għalliem li ilu jippromovi l-kultura Ċiniża f'din l-iskola għal dawn l-aħħar 12 sena permezz ta' Science China Corner. Imbagħad fl-okkażjun tal-50 sena mill-biberija bejn Malta u ċ-Ċina, ħassejt li għandi nibgħat ittra personali lill-President taċ-Ċina Xi Jinping mingħajr ma qatt stennejt li se jirrispondini lura. U fil-fatt oġbu jaqra dina l-ittra li jiena batlu u batli ittra tajjeb lura ta' apprezzament ta' dan ix-xogħol li wettaqna flimkien fl-iskola tagħna għal dawn it-12 sena. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-eks Ministru Reno Calleja li huwa il-fundatur tal-Aqda Ħbiberija bejn Malta u ċ-Ċina.